biżżejjed li wieħed jiġi bil-fidi f'riġlejn ir-rappreżentant tiegħi u jurih il-miżerja tiegħu u l-miraklu tal-ħnina divina ikun jista' jidher bisħieħ. Li kieku r-ruħ tkun bħal-katavru qed jitmermer u għalkemm skont kif jaraw għall-bnedmin ma jkun hemm ebda tama li terġa' tiġi f'tagħha u kollox ikun diġà mitluf, mhux hekk ma' Alla. Il-miraklu tal-ħnina divina jerġa' jġedded lil dik ir-ruħ bis-sieħ. Kemm huma msejknin dawk li ma jipprofittawx mill-miraklu tal-ħnina ta' Alla. Inti għad issejjaħ għal xejn imma ikun tard wisq. Inti meta inti tmur f'din l-għajn tal-ħnina tiegħi, id-dem u l-ilma li ħarġu minn qalbi dejjem jinżlu fuq ruħek u jagħmluha nobbli. Kull darba li inti tmur għaddas lilek innifsek kompletament fil-ħnina tiegħi, b'fiduċja kbira, sabiex jiena nkun nista' nferra l-abbundanza tal-grazzja tiegħi fuq ruħek. Meta inti tersaq lejn il-konfessjonarju, kun afdan li jiena stess inkun qiegħed nistennik hemmhekk. Is-saċerdot ikun qiegħed biss jaħbini, imma jiena stess inkun qiegħed naħdem f'ruħek. Hawnhekk il-miżerja tar-ruħ tiltaqa' ma' Alla tal-ħnina. Għid lill-erwieħ li minn din il-għajn tal-ħnina l-erwieħ jistgħu jiġbdu l-grazzja biss permezz tal-fiduċja. Jekk il-fiduċja tagħhom tkun kbira, m'hemm l-ebda limitu għall-ġenerożità tiegħi. L-erwieħhom li jerqu fix-xmajjar tal-grazzja tiegħi. Is-supervi jibqgħu dejjem fi stat ta' faqar u miżerja għax il-grazzja tiegħi titbiet minnhom biex iddur lejn l-erwieħ umli. Binti, bħalma int tħejji ruħek fil-preżenza tiegħi, hekk ukoll inti tqer qudiemi. Il-persuna tas-saċerdot hija biss għalija paraventu. Qatt m'għandek tanalizza x'tip ta' saċerdot jiena nkun qiegħed nuża. Iftaħ ruħek fil-qrar bħalli kieku qiegħda tqerr għandi u jiena nimliha bid-dawl tiegħi. Ikteb, jiena qaddis u jiena nobot li ċken dnub. Ma nistax inħobb ruħ imtebba bid-dnub, imma meta hija tindem m'hemmx limitu għall-ġenerożità tiegħi magħha. Il-ħnina tiegħi tannaqa u tiġġustifika. Bil-ħnina tiegħi jiena niġri wara l-midinbin kull fejn ikunu u qalbi tifraħ meta huma iduru lura għandi. Ninsa l-imrar li jkunu suqgħu lill-qalbi u nifraħ l-ġewrura. Għid lill-midinbin li ħadd ma jista' jaħrab minn taħt idejja. Jekk huma jaħarbu l-bogħod mill-qalb ħanina tiegħi huma jaqgħu fl-idejn ġusti tiegħi. Għid lill-midinbin li jiena dejjem ninsab nistennihom u li nkun qiegħed nissemma b'attenzjoni t-taħbit tal-qalb tagħhom. Meta ser tibda tħabbat għalija? Ikteb li jiena nkun qiegħed inkellimhom permezz tar-rimors fil-kuxjenza tagħhom, permezz tad-disfatti u d-batijiet tagħhom, permezz ta' maltempi, permezz tal-vuċi tal-Knisja. U jekk huma jġibu fix-xejn il-grazzja tiegħi kollha, tibda l-korla tiegħi għalihom, inħallihom waħedhom u nagħtihom dak li huma jkunu jridu. Skont kif jidher mid-djarju ta' Sor Faustina,
Il-mulej iqis il-qrar sagramentali bħala wieħed mill-mezzi prinċipali ta' kif wieħed jingħata ġieħ xieraq lill-ħnina divina tiegħu. Ġieħ li għandu dritt jirċievi mill-ħlejjaq kollha tiegħu. Ġesu jixtieq li ta' kuljum nikkonvertu u ntejbu ħajjitna. Huwa permezz tal-qrar li l-imħabba talla hi akbar mid-dnub. U mill-Ewkaristija ikonna l-imħabba talla akbar mill-mewt. Is-sagrament tar rikonċiljazzjoni jgħinna sabiex iġibilna l-aktar paċi u ferħ possibbli ma' Alla missierna u mal-bnedmin, f'din il-ħajja u għal dejjem fl-eternità. Permezz ta' siltiet mid-djarju ta' Santa Faustina ser naraw kif hija kienet tirrifletti l-ħsibijiet tagħha dwar is-sagrament tal-qrar. Irrid nerġa' nsemmi li hemm xi konfessuri li qishom diretturi spiritwali veri, imma biss sakemm l-affarijiet ikunu sejrin sewwa. Meta r-ruħ issib ruħha fi bżonn ikbar huma jitħawdu u jekk ma jkunux jistgħu jew ma jkunux iridu jifhmu lir-ruħ. Huma jippruvaw jeħilsu minn dak li jkun malajr kemm jista' jkun. Imma jekk ir-ruħ tkun umli, dejjem tieħu xi ġid żgħir jew ieħor. Alla stess xi drabi jitfaxaq dawl fil-profondità tar-ruħ minħabba l-umiltà u l-fidi tagħha. Il-konfessur xi drabi jgħid xi ħaġa li hu qatt ma kellu l-intenzjoni li jgħid, mingħajr ma hu stess jintebaħ sewwa x'ikun qed jgħid. Ħalli lir-ruħ temmen li kliem bħal dan huwa l-kliem tal-mulej innifsu. Għalkemm fil-verità għandna nemmnu li kull kelma li tingħat fil-konfessinarju tkun ġejja minn Alla, dik li semmejt hawnhekk hija xi ħaġa li ġejja direttament minn Alla. U r-ruħ tintebaħ li s-saċerdot ma jkunx jaf x'inhu jagħmel, li hu qiegħed jgħid affarijiet li kieku ma jixtieqx jgħid. Alla jippremja il-fidi b'dan il-mod. Ħafna drabi, tajt Santa Faustina, jiena stess għaddejt minn din l-esperjenza. Wieħed saċerdot għaref ħafna u rispettat li xi drabi kont insertajt immur inqerrandu, dejjem kien sever u kontra dawn l-affarijiet li kont inressaq qudiemu. Imma darba huwa weġibni. Ftakar, sor, li jekk Alla qiegħed jitlob dan minn għandek, int m'għandikx toħodha kontrih. Xi drabi Alla jkun irid jiġi mfaħħar propju b'dan il-mod. Kun fil-paċi. Dak li Alla jkun beda huwa jispiċċah. Imma ngħidlek dan. Fedeltà lejn Alla u umiltà. U għal darb'oħra umiltà. Ftakar sewwa dak li qedtlek illum. Jiena fraħt ħafna u ħsibt li forsi dan is-saċerdot kien femni. Imma ġara li qatt ma rġajt mort inqerrandu. Dwar il-qrar jiena sejra nażel dak li l-aktar jiswili u jumiljani. Xi drabi ħaġa żgħira tiswa iktar minn xi ħaġa kbira. Jiena niftakar fil-passjoni ta' Ġesu f'kull qrara sabiex inħeġġeġ f'qalbi l-indiema. Sakemm huwa possibbli bil-grazzja t'Alla, jiena nipprova dejjem ikolli indiema perfetta. Irrid niddedika iktar ħin għal din l-indiema. Qabel ma nersaq lejn il-konfessinarju, l-ewwel nidħol fil-qalb miftuħa u l-aktar ħanina tas-Salvatur. Meta noħroġ mill-konfessinarju, inħeġġeġ ġewwa ruħi gratitudni kbira lejn is-Santisma Trinità għal dan il-miraklu ta' ħnina tal-għaġeb u li ma nistgħux nifhmuh li ġie mwettaq ġewwa ruħi. U aktar ma jimsejkna ruħi, aktar inħoss l-oċean tal-ħnina ta' Alla idur madwarri
u jagħtini s-saħħa u qawwa kbira.